Stħarriġ li jsir kull sena mill-kumpanija EY sab li 77% tal-investituri li għandhom investiment f'pajjiżna jemmnu li Malta hija attraenti għall-investiment dirett barrani, żieda ta' 3% meta mqabbel mas-sena li għaddiet. 54% jemmnu li din il-klima ekonomika pożittiva se tkompli fi 3 snin li ġejjin, żieda ta' 6% meta mqabbel mas-sena li għaddiet. Fl-istess waqt naqsu bi 2% dawk li ma jarawx lil Malta attraenti għall-investiment fi 3 snin li ġejjin. Il-managing partner tal-kumpanija EY Attar qal li f'dan l-istħarriġ ir-riżultati huma konsistenti mal-aħħar 3 snin. Aħna das-survey nagħmluha dal-aħħar 15-il sena. L-investituri dis-sena mill-survey li għamilna juri li 77%, more or less ngħidu 3 minn kull 4 jgħidu li jsibu Malta attraenti. Konsistenti mal-aħħar 3 snin. Il-fiduċja tal-investituri f'Malta toħroġ ukoll mill-fatt li 80% qalu li jemmnu li se jibqgħu f'Malta fl-10 snin li ġejjin. Dan huwa l-iktar riżultat pożittiv fl-aħħar 5 snin. 58% qalu li għandhom il-ħsieb li fis-sena li ġejja jkabbru n-negozju tagħhom f'pajjiżna. L-investituri barranin qalu li Malta hija destinazzjoni attrajenti minħabba l-livell ta' tassazzjoni, l-istabilità tal-klima soċjali u żieda fil-potenzjal tal-produttività fih dan il-kumpaniji. Mill-banda l-oħra l-ikbar ostaklu hu li mhux isibu nies imħarġa biżżejjed. Fil-fatt 65% tal-investituri qalu li n-nuqqas ta' nies imħarġa qed iżommhom lura milli jkabbru l-operat tagħhom f'Malta. Il-Prim Ministru Joseph Muscat sejjaħ l-istħarriġ tal-EY bħala wieħed bilanċjat u jagħti stampa ċara tas-sitwazzjoni ta' pajjiżna. Mistoqsi dwar nuqqas ta' ħaddiema mħarġa l-Prim Ministru qal li minn problema ta' qatt issa morna l-sfida ta' nuqqas ta' ħaddiema kwalifikati. Il-Prim Ministru semma l-miżuri li daħħal il-Gvern sabiex aktar nisa jkomplu fid-dinja tax-xogħol. Qal li aktar nies fix-xogħol, investiment fl-edukazzjoni u ħaddiema barranin kwalifikati jgħinu biex nindirizzaw din l-isfida. Dottor Muscat qal li l-ħaddiema barranin qed jiġu Malta l-ekonomija tikber u xejjen l-argument tal-kap tal-Oppożizzjoni li l-ekonomija tikber minħabba l-popolazzjoni. Tkellem dwar it-tkabbir ekonomiku li qed jiġi reġistrat f'pajjiżna. Qal li l-ekonomija se tkompli tikber anke bis-saħħa ta' oqsma ġodda bħal blockchain u l-intelligenza artifiċjali, kif jemmnu li se jiġri l-investituri barranin li wieġbu l-istħarriġ. Dwar il-qasam ambjentali semma kif fil-5 snin li ġejjin mistenni jkun hemm dibattitu kbir fl-Unjoni Ewropea fosthom bil-ħsieb li tidħol taxxa fuq prodotti li jidħlu fl-Ewropa u li jagħmlu ħsara lill-ambjent. Fil-konferenza tkellem il-kap tal-Oppożizzjoni Ernst and Young li quddiem l-investituri barranin kien negattiv u fetaħ attakk fuq pajjiżna. Young qal li hemm teddida fuq ir-reputazzjoni ta' pajjiżna u l-investiment jinsab taħt teddida. From in front of our eyes, from in front of our businesses. L-kap tal-Oppożizzjoni wieġbu bil-fatt il-Prim Ministru Joseph Muscat li qal li xhieda tar-reputazzjoni li tgawdi Malta toħroġ mill-investiment dirett barrani li rdoppja fl-aħħar snin. I think the reputation of a country is not judged only by the number of mentions in an article. It's judged mostly by the amount of FDI, and that FDI has now doubled. Quddiem l-investituri barranin, il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar l-investiment qawwi li qed isir fl-infrastruttura biex ma tiqpax taxkil l-investiment. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.